Il-ħosferi tal-pjanu mżewweġ mad-daqqa ta' double bass jittrasportana lura fil-bidu ta' seklu 20 fejn il-ġeneru tal-jazz kien fil-qawwa tiegħu fl-Ewropa qabel iż-żewġ gwerer mondjali. U issa audjenzi Maltin qed jissaħru b'dan il-ġeneru fl-isfond tal-kapitali storika grazzi għat-tieni edizzjoni tal-Malta Jazz Festival. Festival li apparti li joffri spettakli live mill-isbaħ qed iservi ta' baħar opportunitajiet tal-mużiċisti ġodda. L-għada tal-ftuħ tal-festival il-tqajna mad-direttur artistiku Sandro Zerafa, li qabel li fl-organizzazzjoni ta' festival ta' dan it-tip l-iktar ħaġa diffiċli hija li tkun innovattiv. Allura x'nistgħu nistennew mill-Jazz Festival din is-sena? Qed nagħmlu iktar attivitajiet dawk li nsejħulhom il-Jazz on the Fringe biex hija speċi ta' mod biex nistimulaw ix-xena lokali biex nqanqlu l-interess għal dan l-istil. Kellna ħafna events il-Belt Valletta, ikonna kunċerti kull jum f'nofsinhar matul bdew nhar it-tnejn li għadda ħibqgħu sejn nhar is-sibt li jinkludu talent lokali, talent barrani, mħaltin. Namlu master classes b'xejn ukoll. Dis-sena l-ewwel darba li użajna pjesa teatrijal, kull sena qed ikun hemm elementi ġodda u qed nagħmlu mod biex aħna mmorru lejn in-nies. Mill-kunċerti li saru sa issa, Zerafa jikkonferma li l-attendenza minn sena ilu sa issa żdiedet. Bħalma dejjem ngħid, il-programm tal-festival huwa wieħed li ma jappellax biss għal dawk li huma mitħla tal-jazz imma għal pubbliku iktar wiesa. Dejjem nippruvaw nagħmlu aċċessibbli kemm jista' jkun, aċċessibbli imma mhux billi nnaqsu l-kwalità artistika, mhux billi ninkludu affarijiet li mhumiex jazz, imma billi nsibu bilanċ bejn l-affarijiet iktar jgħidu hekk puristi u affarijiet li huma jappellaw għal pubbliku iktar wiesa u dan bilanċ dejjem irnexxi li nsibu. Bismijiet sinonimi mal-jazz bħal Joe De Bono, Nicholas Payton u Mark Giuliana jidru fil-programm tal-festival, dawk kollha mitla tal-mużika żgur se jissaħru f'diversi zoni fil-kapitali fil-jiem li ġejjin. Il-festival tal-jazz se jintemm għada s-sibt 22 tal-Lulju.